Roberta Bela kellu l-obbligu li jinforma lill-maġistrati inkwirrenti b'dak li qal waqt il-laqgħa u uffiċjali oħra tal-Partit Laburista kellhom fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Sostna l-Partit Nazzjonalista fi stqarrija ftit tal-mumenti wara d-diskors li wasla Roberta Bela il-ħadd wara nofsinhar. F'din l-istqarrija, il-Partit Nazzjonalista żvela wkoll kif kien id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li wara li tkellem Roberta Bela u fil-preżenza ta' diversi uffiċjali taż-żewġ partiti qal li huwa qiegħed jifhem li l-mewta traġika ta' Karl Guder kienet ir-riżultat ta' extortion. Għal din l-istqarrija Roberta Bela kien qabeż minn fuq is-siġġu u fil-waqt li ponta subajh qal mhux fimt immekku u bil-provi u għalhekk li b'sens kbir ta' responsabilità u kif huma obbligati li jagħmlu meta batalihom il-maġistrati inkwirrenti bħala parti mill-investigazzjoni l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista ta' ġurament infurmawh b'dak li kien sqar Roberta Bela fil-preżenza tagħhom. Roberta Bela rrepeta dan id-diskors ma' bosta persuni oħra għal konvenzjoni politika u l-interessi partiġjani tiegħu. Pero fl-ebda waqt ma ħass li kellu jmur għand il-maġistrat. Dan kollu jikkonferma kemm Roberta Bela huwa politiku perikolus u irresponsabbli li jasal għal kollox biex isalva ġildu. Kontrarju għal Roberta Bela l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jirsisti biex issir magħrufa l-verità u jekk kien hemm min wassal lil Karl Guder għal mewt jieħu dak li ħaqqu quddiem il-ġustizzja.